Ir-residenti rabtina l-ewwel darba ser ikollhom daycare center dan wara ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet u l-Kunsill Lokali tar-Rabat. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija Silvio Xkembri fil-preżenza tas-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru ippreżenta dan il-ftehim filwaqt li ta' dettalji ta' skema li l-Kunsill Lokali tar-Rabat ibbenefika minna u li permezz tagħha issa jista' jitwettaq dan il-proġett fiż-żona tan-Nigret. Fejn proprjetà hawnhekk numru ta' garaxxijiet ħajkunu qed jgħaddu issa lill-Kunsill Lokali fil-fatt għaddew sabiex issa b'finanzjament ukoll lejn dan il-proġett naraw kif dawn il-garaxxijiet jitwaqqgħu u minflokhom jinbena day center għall-ewwel darba ġewwa r-Rabat biex kun jistgħu jingħataw da servizz u allura l-anzjani li jqogħdu dil-housing estate u l-madwar u r-Rabat ikollhom id-day center tagħhom ukoll hawnhekk. Il-binja ġdida se jkollha sala kbira mamra bil-faċilitajiet kollha li jippermettu biex isiru diversi attivitajiet matul il-jum. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus qal li b'dan il-pass se tibda l-ħolma li tant xtaqu r-residenti rabtin tant li għal bosta snin in-nuqqas ta' daycare center kien qed iwassal biex bosta anzjani ikollhom imorru firħula oħra biex jattendu attivitajiet ta' matul il-jum. Dan huwa proġett importanti ħafna xi dinjità lir-residenti tar-Rabat, speċjalment ir-residenti ta' din l-Akkwata. U allura bis-servizzi li ħankunu qegħdin noffru, ħankunu qegħdin nollu l-livell tal-għajxin ta' dawn ir-residenti. Dan il-ftehim ser wassal biex iż-żona tan-Nigret terġa' tingħata lura l-ħajja permezz ta' sit li ilu mitlu għal diversi snin u issa ser jinbidel f'ċentru komunitarju. Nieħdu gost għax għandna anzjani u lejt minnu għandna fejn noqogħdu u nagħmlu matul il-ġurnata. Fissara lina ħafna għax issa ħna hawnhekk meta ġejna hawnhekk konna żgħar. Issa kulħadd kiber u għall-inqas jekk minn bħali ma ħobx immur fi ħwienet u hekk. Għall-inqas niġi hawnhekk nkun nista' taqra gazzetta, titlaqa' ma' sħabek li jkunu jgħixu hawn isfel. Kollox għax aħna isfel qatt ma sar xejn. Aħna issa qed naraw xi ħaġa. Dan-l-aħħar żminijiet il-bqija konna minsejjin minn kulħadd. Jiena kont ili 12 sena. Kellna day center imma mhux day center kien imma konna nqdew bih u Sandro minn dejjem ngħidlu wara x'tagħmel għax in-nies mixtieqin għalih. Intant, il-Ministru Xkembri provda dettalji kif kunsilli lokali rraw li jibbenefikaw minn din l-iskema għal benefiċċju tal-komunitajiet. Fil-fatt sa tmiem is-sena li għaddiet l-Awtorità tal-Artijiet irċiviet 40 applikazzjoni mill-kunsilli bi 30 minnhom ġew konklużi.